Inti preparat biex tara l-glorja ta' Alla? Alla ħerqan biex jaqsam il-glorja tiegħu miegħek. Nilmuhom il-bod din il-glorja meta d-dixxipli raw lil Ġesu it-trasfigurat fuq it-Tabor. Ir-rakkont li nsibu fl-Evanġelju ta' San Mark jgħidilna li jilbisu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Fil-ktib tal-Esodu, kapitlu 34, vers 29, insibu li meta Mosè iltaqa' ma' Alla fuq il-muntanja tas-Sinaj, il-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi billi kien qorob lejn Alla. U San Pawl fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 3 vers 7 jgħidilna li l-Iżraelin ma setawx iżommu għajnejhom f'wiċċ Mosè minħabba fid-dija ta' wiċċu. Fir-rakkont tal-lum, Ġesu jidher fil-glorja mal-kbir mexxej Mosè, dak li permezz tiegħu ingħatat il-liġi lil poplu ta' Alla, u ma' Elija, l-aqwa fost il-profeti, li ħabbar ħafna dwar il-miġja tal-Messija, fil-preżenza ta' 3 mill-apostli eżiż tiegħu. X'inhu s-sinifikat ta' din id-dera misterjuża? Ġesu mar fuq il-muntanja bl-arfin minn qabel ta' dak li kellu jgħaddi minnu f'Ġerusalemm, iċ-ċaħda li kellu jsofri, il-mod kif kien se jiġi mwarrab u l-mewta tas-salib. Probabbilment li Ġesu tkellem dwar id-deċiżjoni tiegħu li jmur għal mewt tas-salib ma' Mosè u Elija. Alla l-Missier ukoll tkellem ma' Ġesu u ta' l-approvazzjoni tiegħu. Dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Is-sħaba li mliet il-post ta' din id-dera ta' Ġesu wetqet il-ħolma tal-Lut li meta l-Missija jiġi, is-sħaba tal-preżenza ta' Alla kienet ser terġa' timla it-tempju li jissemma fit-Testament il-Qadim. Pietru, Ġakbu u Ġwanni kienu xhieda privileġġjati tal-glorja ta' Kristu. Aħna wkoll bħala dixxipli ta' Kristu imsejħa biex inkunu xhieda tal-glorja tiegħu, kif insibu fit-tieni ittra lil Korintin kapitlu 3 vers 18. Il-mulej irid jirrivela l-glorja tiegħu għalina, id-dixxipli eżiż tiegħu. Inti tfittex il-preżenza tiegħu fik, fl-oħrajn, madwarek u b'mod speċjali fl-Ewkaristija b'dik il-fidi, ir-rispett u l-qima li jixtieq jara fina l-mulej? Mulej, ressaqni lejk u ħallini nara u nesperjenza il-glorja tiegħek. Għamel li qatt ma niddubita l-imħabba u l-għajnuna tiegħek li salvawni. Amen.